Anzjan ta' 78 sena minn Birkirkara jinsab fil-periklu tal-mewt wara inċident li seħħ fid-dar tiegħu. L-inċident seħħ għal-ħabta tas-6:15 tal-ġimgħa filgħaxija fi triq Ċesalpina Birkirkara. Minn stħarriġ preliminari illi sar irriżulta li għal xi raġuni waqa' barmil mimli siment fuq l-anzjan. Il-Pulizija tad-Distrett marret minnu fih fuq il-post filwaqt li tim mediku ħalli l-anzjan l-Isptar Mater Dei għal aktar kura. Aktar tard, ir-raġel ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin. Anzjana u t-tifel tagħha jistgħu jodduha b'waħda wara li appartament tagħhom inħakem min-nar. L-inċident seħħ is-sibt filgħodu fi triq San Albert fil-Gżira għal ħabta tal-11. Min informazzjoni li kiseb One News minn fuq il-post irriżulta li l-friġġ ġewwa residenza tal-anzjana ħadet in-nar wara li seħħ xort. Dak il-ħin ġewwa d-dar kien hemm l-anzjana u t-tifel tagħha. Malli raw in-nar l-anzjana u t-tifel telgħu fuq il-bejt sakemm waslu l-membri mit-taqsima tal-Protezzjoni Ċivili. Filmat fuq il-midja soċjali juri li żewġ persuni fuq il-bejt filwaqt li bdiet tinġema' daħna kbira kawża tal-ħruq. Mal-wasla fuq il-post il-membri tal-Protezzjoni Ċivili niżlu li żewġ persuni minn fuq il-bejt. Fortunatament ħadd minnhom ma weġġew f'dan l-inċident. Fuq il-post assistew ukoll uffiċjali tar-Rapid Intervention Unit u t-tabib tal-emerġenza Dr. Michael Spiteri. Il-Forzi Armati ta' Malta flimkien ma' membri mit-taqsima tal-Protezzjoni Ċivili kienu involuti f'operazzjoni ta' salvataġġ wara li raġel ta' 40 sena mill-Polonja li joqgħod innaxxar waqa' minn oli fil-ġnejna. L-inċident seħħ l-ħabta ta' 23 ta' wara nofsinhar u għattieħed l-Isptar Mater Dei għal aktar kura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.